F'din ir-rokna se niffukaw fuq uwil, għajdut jew proverbji. Dan l-erf orali u popolari nafuh b'bosta ismijiet u spiss nużawh fit-taħdid ta' kuljum. Imma x'inhuma sewwa sew il-qwiel u x'inhuma l-oriġni tagħhom? Bosta mill-qwiel niltaqgħu magħhom fl-iskola jew f'xi kitba. Imma hemm ukoll qwiel li qajla għadhom jintużaw. Tistgħu taħsbu f'xi wħud? Il-qwiel huma jekk toħodhom wieħed huma kull wieħed minnhom ifisser esperjenza li għadda minna xi ħadd fl-imoddi u qiegħda tant fil-qosor u tant mod sabiħ li beqgħet tinoġob u kull min jgħaddi minn dik l-esperjenza jerġa' itenni dik l-espressjoni. Imma mbagħad jekk toħodhom flimkien tista' tgħid li l-qwiel Maltin jiġu qishom ritratt tal-kuxjenza tal-Maltin, tal-mentalità tal-Maltin. Il-qwiel huma stqarrija bi struttura qasira li b'mod intelligenti jaqblu mal-ħsieb tal-poplu. Jiġifieri tista' tgħid pariri fi ftit kliem. Fil-fatt qabel ma ngħidu xi qawl, ġieli nużaw il-frażi taf xejn il-Malti u wara nkomplu l-qawl, pereżempju aħjar asfur fidejk milli mija fl-ajru. Jiġifieri minn qabel ma ngħidu l-proverbju, inkunu nafu li ġej parir mimli esperjenza tal-ħajja. Huma qwiel imħaltin, ġejjin mibnadi differenti. Fil-fatt, min jistudjahom ftit għandu jsib illi ħafna minnhom insibuhom fl-Arbi, għax il-Malti il-bażi tiegħu hija Arbija, imma mbagħad issellifna ħafna mill-Isqalli u mit-Taljan u llum ukoll minn lingwi oħra Ewropej. Illi f'Malta ġara li kultant daħħalna qawl mill-Arbi. U jew ma bqajniex nifhmu xi kelma u bdejna nifhmuha mod ieħor. Imbagħad jista' jkollok qawl sħiħ li jkun jibdel is-sens. Pereżempju, aħna ħadna l-qawl il-miktub mhux maħrub. Illum ngħiduha ikollok kuntratt pereżempju, għamilt il-ftehim bil-kliem ngħidlek murant in-notar ta' u niżlu għax il-miktub mhux maħrub. Ma jħarablekx. Imma dak qawl mislem u inti taf il-misilma u veru fil-reliġjon tal-Islam kemm huwa importanti d-destin tiegħek. Il-miktub dak li hemm miktub fil-ktib tiegħek, jiġifieri fid-destin tiegħek. Mela il-miktub mhux maħrub ma kienx ifisser hekk u fil-komunitajiet Arab ma jfissirx hekk dak jifhmuh li d-destin ma tistax taħarbu għalhekk il-miktub id-destin mhux maħrub ma tistax taħrab minnu. Il-qwiel primarjament ġejjin mill-erf ta' missirijietna li sawru permezz tal-esperjenzi tagħhom. Għandna xi qwiel ukoll ġejjin minn xi għanja li biż-żmien tkun intesiet, ikun baqa' biss xi żewġ versi minnha li jkunu spikkaw u bekk ikun ifformula l-qawl. Eżempju li qed jiġi f'moħħi huwa jasfur dbaħbaħ nfela waslet għalik ir-rebbija l-aflar tixxajr mela. Dan il-qawl kien parti minn għanja li kienet titkellem dwar asfur imma biż-żmien intesiet. Kif qed anke qabel għandna xi qwiel li m'għadhomx popolari jew m'għadhomx daqshekk magħrufa biex ngħidlek. Wieħed minn dawn il-qwiel huwa pappi llum u pappi għada iċċiċċi ħajt u tpappi ġebla jew anke ħaġra. Jiġifieri minn ma jaħdimx illum jew għada se jispiċċa lanqas biss se jkollu xi jiekol. Il-qwiel huma wkoll ikollhom ħafna minnhom il-biċċa kbira minnhom dik li ngħidu la metafora, tixbiħa. Għandek uħud li mhumiex bit-tixbiħa. Oħrajn illi l-istess idea ġieli jesprimuha permezz ta' tixbiħa. Għandna qawl li jgħid min jgħid wisq ftit fih risq, jiġifieri min ipparla ħafna tantx torbot fuqu. Imma qawl ieħor dak għalilna b'mod dirett. Imma qawl ieħor illi jgħidulna b'mod indirett bil-metafora bit-tixbiħa huwa il-qawl li jgħidlek forn li ma jissakkarx, ħobżu ma jissajjarx. Is-inti kif tismagħha tgħid da fuq il-ħobż, fuq il-forn. Imma propjament qed jitkellem fuq il-fomm, il-forn huwa l-ħalq ta' min dejjem miftuħ bħal bib tal-forn u allura il-ħobż ma jistax jissajjar, ma li jekk wieħed ipparla ħafna. Sewa, l-idejat ma jilħaqx immaturom,
u allura ma jitkellimx bis-sens. Biex nieħdu eżempju ieħor, nistgħu ngħidu ma nieħdu xejn magħna u dan ifisser naturalment illi meta mutu ma tieħu xejn miegħek u veru minn ġidek tħalli hawnhekk. Imma jekk irrid ngħidu indirettament bit-tixbieħa għandna hawl sabiħ li smajna l-arb ta' Għawdex li jgħid il-libsa tal-kefen ma fiex bwiet. Ġifieri meta jkeffnuk, meta jitfnuk, il-libsuk libsa illi m'għandix bwiet. Għaliex? Għax minn tista' tieħu xejn miegħek. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.